Mit-tnejn filgħodu propju hekk kif ħafna se jirritornaw lejn il-bankijiet tal-iskola u bekk huwa mistenni li jiżdied it-traffiku fit-toroq, it-triq tal-barrani fil-limiti ta' Ħaltarxin se tinfetaħ kompletament tat-traffiku u bekk iż-żona se tkun kompletament aċċessibbli. Dan ix-xogħol infrastrutturali estensiv minn Infrastructure Malta sar sabiex inaqqas il-konġestjoni ta' traffiku hekk kif indirizza 5 junctions. Dan fil-waqt li inkluda l-introduzzjoni ta' rotot ġodda lejn addizzjonali sistema ġdida ta' traffic lights, ġie faċilitat it-traġitt tas-sewwieqa u ċiklisti, punti ġodda taqsim pedonali għal dawk li vjaġġaw bil-pass fl-isfond ta' nofstomna ta' landscaping. Bini ta' toroq, servizzi ġodda ta' telekomunikazzjoni, bini ta' bankini ġodda, sistemi ta' distribuzzjoni ġodda tal-ilma u tal-enerġija, kif ukoll sistemi ta' drenaġġ. Biex tmur lejn il-Belt Valletta jew lejn in-naħa t'isfel ta' Malta, issa trid tiġbed lejn triq il-ħodba għal triq il-barrani. Jekk tkun ġej min-naħa t'isfel jew ħalaxa se tkun qed tinfetaħ minn ġdid ir-rotta mit-triq tal-barrani għal triq Sananart u triq il-Gudja. Biex minħażabbar u l-fgura tmur lejn ħalaxa trid tinżel minn triq il-Gudja u tiġbed lejn triq il-Belt Valletta. Ma nbidel xejn meta tiġi biex tidħol u toħroġ minn Ħaltarxin miż-żona tad-dar tal-anzjani. Jekk tkun ħireġ minn Ħaltarxin lejn Birzebbuġa jew il-Fgura jew Ħażabbar, issa se tagħmel dan fuq karreġġjata ġdida.